Bernard Grech sfida artiklu fit-Times li korreġih fuq fatti żbaljati. L-artiklu forma ta' fact checker kien indaga dikjarazzjoni ta' Bernard Grech dwar numri marbuta mal-popolazzjoni. Bernard Grech kien għalhekk fil-Parlament biex joħloq paniku u biża'. Kibret li bejn l-2013 sal-lum kważi irdupjat. Iżda l-fatti juru mod ieħor. Saħansitra minn ċifri uffiċjali tant li t-Times kienet għamlet fact checker li turi jekk l-aħbar hux vera jew le. Fil-każ ta' dak li qal Grech kien ċar li huwa kien qed iqarraq tant li qal u ferm il-bot mill-verità u bitri kbar ħomor kitbulu fols. Grech din ma niżlitlux tajjeb tant li attakka dan il-fact check u ġimgħat wara reġa' sfida xogħol il-medja waqt li kien fil-Gażett Nazzjonalista tal-Mellieħa. Min irid jagħmel xi fact check ieħor, nagħmilkom sfida. Din mhux l-ewwel darba li Grech attakka rapporti tal-medja li qabdu jikdeb fuq l-istess fact check li sab li qal affarijiet folos barra l-Parlament kien diġà każbar dan. L-sejment se nibqa' sostnieh minkejja l-fact check li għamlet it-Times. Bernard Grech ikollu diversi mistoqsijiet dwar il-pjan ekonomiku li għandu għal pajjiżna, iżda hu jinfex jitfa' fuq ħadd ieħor jew għax ma jifhmux jew għax għalih mhux veru li n-nies ma jafux il-pjan tiegħu. Mhux veru li ma tafux x'inhu l-pjan ekonomiku tagħna. Dan qalu anki jekk għall-ewwel darba l-Oppożizzjoni lanqas ħejjiet pre-budget document wara l-fjask tas-sena l-oħra li minn dak li kien il-kelliem tiegħu għall-Finanzi Jerome Carwanaċilja tant li spiċċa tilef il-finanzi mill-portafol tiegħu fir-rixanfil li jagħmel fix-shadow cabinet. Grech kompla wkoll jirreferi għal programm elettorali tiegħu li għalih huwa l-pjan ekonomiku anke jekk il-poplu mażlux u li meta il-Partit Nazzjonalista ppreżentah inbidel f'bosta verżjonijiet mingħajr ma kellu il-costings.